It-Times kitbet dwar il-mod kif l-Europarlamentari Nazzjonalista Roberta Metsola qed tuża s-saltna ta' dritt fejn jaqbel lilha b'konvenjenza politika. L-editorjal tat-Times bit-titlu Solidarity Not Political Convenience jgħid li Roberta Metsola u l-Europarlamentari Nazzjonalist ieħor David Casa ivvutaw kontra riżoluzzjoni dwar is-sitwazzjoni tas-saltna ta' dritt fil-Bulgarija. F'dan il-pajjiż ilhom ix-xhur għaddejjin protesti kontra l-Prim Ministru tal-pajjiż Bojko Borisov li bħalissa jinsab investigat fi Spanja dwar ħasil ta' flus. L-editur tat-Times qal li Metsola li miċ-ċittadini Bulgari ingħatat it-titlu ta' Mrs. Mafia resqet emenda biex tbenġilha fir-riżoluzzjoni dwar il-Bulgarija. It-Times qalet li dan ġara li il-Gvern Bulgaru meqjus korrott mid-dimostranti li jipprotestaw b'mod paċifiku huwa mmexxi mill-partit ta' Borisov li huwa msieħeb fil-Partit Popolari Ewropew, l-istess familja li fiha jinsab imsieħeb il-Partit Nazzjonalista. Il-Gazzetta The Times sostniet li b'xorti tajba l-emenda li ridet tressaq Metsola m'għaddietx. Fil-fatt ċittadini Bulgari qalu li Metsola provat tgħaddi emenda meqjusa skandaluża li tajt li dawk li ħarġu jipprotestaw fil-Bulgarija huma finanzjati mill-mafja. It-Times kwota l-kellim ta' Metsola biex din tispjega l-atteġġjament tal-Europarlamentari Nazzjonalista li ssawwat lil Malta fuq is-saltna ta' dritt iżda mbagħad tiddefendi l-Bulgarija fuq l-istess saltna ta' dritt. Il-kellim ta' Metsola qal mat-Times li l-Europarlamentari Nazzjonalista dejjem titkellem dwar il-ħarsien tas-saltna ta' dritt imma ma setax tivvota favur riżoluzzjoni dwar il-Bulgarija li skonta ittappan il-kredibilità tal-Parlament Ewropew meta għaddejjin ċertu diskussjonijiet. Għal dan kollu t-Times qalet li wieħed ma jistax jiddefendi b'ċertu tqanqil is-saltna ta' dritt f'pajjiżu iżda mbagħad mhux f'pajjiż ieħor għax għaddejjin id-diskussjonijiet.